It-tlieta filgħodu kien organizzat dibattitu politiku fl-Istitut tal-Istudji Turistiċi li għalih attendew żewġ kandidati tal-Partit Laburista. Fost it-temi li tkellem dwarhom Charlon Guder kien hemm il-bżonn li jkun imħares ir-riżors ħuman ta' pajjiżna u kif it-taħriġ għandu jkun priorità sabiex jilqa' l-isfidi għallum u tada. Għal il-Parlament Ewropew għandu jkun spalla ma' spalla mal-Gvern Malti fil-ġlida kontra l-prekarjat fl-istess ħin li jkun seqer fuq il-liġijiet tal-Unjoni Ewropea. Miriam Dalli tkellmet dwar is-sinifikat tal-miżura tal-Gvern li se jħallas il-lif tal-maternità kollu u qalet li bl-ebda mod m'għandu jkun hemm sitwazzjoni fejn mara jkollha tagħżel bejn karriera u tfal. Miriam Dalli saħqet li hemm bżonn iktar ħidma fl-edukazzjoni u sforz nazzjonali l bogħod minn politika partiġjana biex it-tfal jingħataw il-ħiliet sabiex ikunu jistgħu jilħqu l-għanijiet tagħhom.